Il-Kummissjoni ta' Safeguarding ta' Knisa f'Malta qalet li matul 2025 għalqet 43 investigazzjoni dwar allegazzjonijiet ta' abbuż. B'sitta mill-każi jkunu sostanzjati. 5 minn dawn kienu jinvolvu minuri. Każ ieħor kien jikkonċerna adult vulnerabbli. Id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-kap tal-Kummissjoni Mark Pelicano li spjega li l-każi kollha kienu rapportati meta l-allegati vittmi kienu diġà adulti. Il-Kummissjoni qalet li 3 każi sostanzjati li involvew minuri kienu jirrigwardjaw abbuż sesswali li allegatament seħħ aktar minn 10 snin ilu. Dawn kienu jinvolvu reliġjuż u żewġ lajċi. Il-persuni involuti ġew mwaffqa milli jkomplu jaħdmu fuq dan il-Knisja. Żewġ każi oħra sostanzjati involvew minuri kienu jikkonċernaw lajċi. Wieħed dwar allegat abbuż fiżiku u ieħor dwar ksur tal-limiti professjonali. Iż-żewġ individwi kienu suġġetti għal restrizzjonijiet. Il-każ li ieħor sostanzjat kien jinvolvi adult vulnerabbli. Mistoqsi x'jiġri meta l-każ jiġi sostanzjat, is-Sur Pelicano qal li meta l-allegata vittma tkun minuri, il-Kummissjoni tirreferi l-każ għand l-awtoritajiet statutorji qabel ma jinvestigaw il-każ min-naħa tagħhom. Meta l-allegat vittma jkun adult, il-persuna tiġi akkumpanjata u mħeġġa biex tirrapporta l-każ għand il-pulizija. Emotional abuse, physical abuse, sexual abuse, online, illi jekk jieħdu il-menti, jekk persuna hija minuri li hija l-allegata vittma, l-ewwel ħaġa li nagħmlu dejjem hija li mmorru għand l-awtoritajiet statutorji. Jekk il-persuna l-allegat vittma hija adulta vulnerabbli, hemmhekk l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija nissapportjaw u empower nħeġġu biex il-persuna tmur għand l-awtoritajiet. Il-proċess ikun illi mbagħad jekk il-każ jiġi lura għandna, jew inkellek il-persuna tiddeċiedi li ma tridx tmur għand il-pulizija x'kun adulta, allura tista' tiddeċiedi għalija nnifisha. Aħna nagħmlu risk assessment min-naħa tagħna jew preliminary investigation. Is-Sur Pelicano qal li l-Kummissjoni komplit ukoll bil-proċess ta' verifika ta' persuni li jaħdmu fil-Knisja biex tiżgura li ma jidhrux fir-reġistru tal-għad dwar protezzjoni tal-minuri. Qal li matul is-sena ġew ippreżentati 122 applikazzjoni lill-Qrati ta' Malta li koprew aktar minn 4,500 individwu.